F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara ta' tajba minn ftit ser jibda prime time tal-lejla, ħatkompli l-ġimgħa speċjali li għandna fl-imkien ma' The Travelers. Fil-fatt il-lejla ma' Andrew, Clayton, Joseph, Chris, Silvano u Michael joħduna lura fl-ewwel ġranet tagħhom bħala band kif waslu għad-deċiżjoni li jtuna mużika pop bil-Malti biss. Il-lejla nitkellmu wkoll fuq l-ewwel suċċess tagħhom Sempliċità li sal-lum għada l-favorita ta' ħafna u kif fl-ewwel ġranet Sempliċità ċertu stazzjonijiet maċċettawx li jdoqquha. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Is-sitta li huma wċin, is-sitta li huma mużiċisti u s-sitta li huma qegħdin miegħin hawnhekk il-lejla. Tkompli l-ġimgħa speċjali ta' Prime Time flimkien ma' The Travelers. Ersaq viċin, kellimni kemm trid, il-biża li għandna m'għandix twaqqaf il-ħin u toħloq l-inkwiet u żżid id-nobiet, il-biża li għandna taħdem bħal ħallil. Mana l-lejla The Travelers. Applaus. Kejja, ħa, Silvano, tiċab il-lum u kolla, kolla. Kif aħna kollu sew? Jien l-lum nixtieq mmurru hekk flura fl-ewwel ġranet tagħkom bħala band dis-sena tal-10 snin. Chris, kontu l-iskola fl-imkien, kontu tafu l-xulxin qabel? Fimni għawdex zaħir, allura kulħadd ikun jaf il-kulħadd. Imma aħna qabel konna band differenti, mux bħala The Travelers, ġifiri, xie juħut minna konna diġà ndoqqu fl-imkien. Umbat, eventually, insomma, sħabi imbuttawni biex nkun il-frontman tal-band, basically. Għax kont id-doq strumenti ħor qabel? Iwa, qabel kont id-doq drums. U mill-ewwel aċċettajt? Le. Le? Le. Għaliex? Għaxa differenti, fil-li tkun fuq wara u fil-li tfaq qoddim frontman. Imma konti ġat kanta? Kont indoq u nkanta, xaħġek. Imma... Għalix, Mike, għajdu li t-tifoka. U jaqbdu miegħek fuq dal-fat. Muxek, mbagħad speċajt daħħalt persuna biex irreplejsja biċċa mill-li kont nagħmel jiena, huwa Michael. Michael, kont taf biha dil-istorja inti qabel ma bdejt jew le? Kont taf biha. Ma setax jaf jammetti li ħaj jiġi wieħed aħjar minnu fejn tidok. Joseph, id-deċiżjoni li tagħmlu mużika pop bil-Malti biss kienet deċiżjoni naturali domtu biex wasaltu għaliha? Kienet deċiżjoni li domna biex wasalna għaliha. Fil-bidu bdejna l-ewwel net meta naqadna l-ewwel bdejna nħarbxu xi ħaġa flimkien ta' parsiet indoqqu. Imbagħad tiġi żmien isma' ħna qogħdu niltaqgħu ġast ma nagħmlu xejn. U Andrew beda jikteb xi songs, kienu bl-Ingliż is-songs. U bdejna nesploraw, fil-fatt għandna songs illum bħal ħafi paċi kuluri li kienet bl-Ingliż. Oriġinarjament kienet bl-Ingliż? L-idea tagħha, l-idea. Monsters, Fantasies. Silvano, 10 snin ilu meta bdejtu intom ċertu stazzjonijiet li huma mmirati għaż-żgħażagħ tar-radio laqas biss kienu jdoqqu bil-Malti. Ma kienx tinkwitakom dal-fatt? Ekku, aħna ġifieri aħna ħadna riskju fil-verità. Aħna ħadna deċiżjoni li nikbu bil-Malti. Purament, mhux purament, kien hemm element ta' riskju. Edna li hemm għandna konċett tajjeb, hemm nix għalih għal dan.
li diski popolari bil-Malti fejn kien hemm rieda kbira, kien hemm maċċa għalija fuq il-stazzjonijiet lokali. Jaqbdu miegħek, wara. Jaqbdu miegħek jisimuni żgħir. Jew wasalli għal-widnejja li soltu l-istorja bil-kontra tkun, nista' nitkellmu fuq Varjaw. Ejja, mela, kien hemm is-sitwazzjoni kienet differenti ħafna mill-lum. Kien il-Malti ma kontx tisemgħu fuq ir-radju ħafna drabi. Clayton, jiġifieri mill-ġurnata li naqattu bħala grupp, għal-ġurnata li nstemmet l-ewwel diska ta' kon fuq ir-radio kemm għadda żmien? Naf naħseb 3 years. Xi 3 snin, xi ħaġa lem. 3 snin. Chris, darba qrajt intervista tiegħek. U kien hemm miktub li inti qed li ma kienx option li bħala band ma tirnexxux. Ifhimni, għalina konna investejna tant ħin, fimt niftakar konna niltaqgħu ħdud fil-għodu pereżempju, fimt is-sibt noħorġu fil-għaxija bil-ħsieb li l-għadu titqom, ġifieri kien hemm naqas sagrifiċċju mhux ħażin. U plassek isek inti qed tinvesti f'xi ħaġa li jew ħataħdem jew mhux ħataħdem basically, ovvjament ma kienx deċiżjoni ġejja kollha min-naħa tagħna, n-nies ridu jażlu jekk taħdimx jew le. Imma aħna min-naħa tagħna ovvjament kun qed nagħmlu dak kollu li nistgħu biex nofru prodott differenti anki ta' kwalità ngħidu hekk fil-kuntest. Andrew, l-ewwel darba li tħaltu l-istudio meta rrekordjajtu l-ewwel materjal, x'kienet ir-reazzjoni? X'ibdew jgħidulkom? Il-studio proċess kif mhux taqbad tidħol u tirrekordja, x'in konna ngħidu l-idea tagħna naqsmu ma' sħabna ma' min ma kienx qed jisma' l-mużika, speċi ta' kulħadd kien daqsxejn xettiku, il-Malti mhux postu fuq ir-radju, qed l-istess kantalina li kienna nisimgħu bażikament għal snin sħaħ. Imbagħad xi bdejna nsemmaw ċertu materjal li konna din nipproduċu hemmhekk jisabdiet li naraw daqsxejn reaction say alright, daqsxejn differenti l-ħoż, daqsxejn aktar kontemporanju. Allura kienet ċaġa li ħadet il-ħin ma mbagħad ma' żmien ġiet aċċettata. 12 ta' Jannar 2016 nedejtu l-ewwel kanzunetta tagħkom, Sempliċità. Ritmu ta' kitarra bil-mutu sot, nwaslu dal-messaġġ dan il-konfront, jisfena ritmu Anġelu Iti, dan baħar blu dan kollu għalik. Jidek fid induru d-dinja, karozzini jew tal-linja, ferrovija li jittir, xen neġbaw bil-mixi, naru silċin gawdu l-ħajja, mostri kbar sew u ġrajja, draguni minn ta' kull is, ħajja wahda għal-binni. Mike, meta bdejtu tibatu d-diska Sempliċità lill-istazzjonijiet tar-radio, ċertu feedback ma kienx dak li qed tistennew. Ekku, kif qal tajjeb Silvano qabel, il-feedback ma tantx. X'qalulkom? Ifhimni li bil-Malti pereżempju il-policies ma jistgħux jitsu l-policies, allura l-Malti. Jiġifieri kienet policy tagħhom li ma jdoqqux bil-Malti. Bil-Malti, ekku. Eventwalment x'għamlu daqqa? Raw il-feedback li kellna fuq Facebook u fuq social media tagħna u l-għada jew jumejn wara naħseb daqqa. L-għada kellna xi ekku. Isma' kurzità, Mike, fejn kont meta smajt l-ewwel darba Sempliċità fuq ir-radio? Fil-karozza. Fil-karozza. Silvano kien għadu laqas isuq dak iż-żmien. Le, let's go. Molti morali jien. Għax minn ma kienx ma nal-bira, badda ma Chris, li dejjem jaddu għalih u dejjem jiddobba l-lips, kont għaddi għalih dak iż-żmien. Ma kelli xaqas lejn. Chris, fejn kont meta smajt Sempliċità l-ewwel darba fuq ir-radio? Sempliċità jiena. Fuq ir-radio, meta ħriġnija l-ewwel darba niftakar kont ħriġt mort jog jiena, ħriġnija u mort jog. U sħabi xinġejt lura nirċievi xeba messaġġi, speċjalment minn għand sħabi travelers u kulħadd jgħidli, Chris, int fejn int? Bħalissa kulħadd qed idoqq is-song tagħna speċi. Fimt, just ma stennejtx li ħajkun hemm dik ir-reaction kbira, fimt, ġifieri. Joseph, għal-music video il-familji tagħkom kollha niżlu minn hawndex. Kollha. Kif kienet il-biċċa tax-xogħol? Ifhem, kienet kif qal Andrew l-ewwel, ovvjament il-feedback fil-bidu kulħadd jitsu xettiku u le x'ħatamlu, u mbagħad bdejna nsemmawhom beda jogħġobhom il-ħoss. So l-ewwel music video tagħna ovvjament iridu jaraw dawn it-tfal tagħhom daqqa nitkellmu 10 snin ilu. Tnejn minna kellhom 15 u 16 jew 16 u 17.
U kif qal Chris ukoll konna Konna dejjem 3 snin, naħdmu. Konna dejjem hemm. Kull ħaġġi Malta biex idkom daqqatin. Mela. U kull ħaġġi jenna. Fimt kienu jgħidulna meta ħadd tirreleasjaw is-songs meta ħadd toħorġu. U Clayton Music Video kontu ħdimtuh qabel ma releasjajtu l-sempliċità jew wara. Ġifieri kienet qabel ma releasjajtu kontu diġà ħdimtu l-music video. Kollox pjanat. Kollox pjanat. Andrew fl-aħħar tal-music video hemm dar tal-injam. Xogħol min kien għeddik? Dik xogħol il-papa ta' Chris actually kien. Xogħol il-papa tiegħek? Kollox homish. Sar minna tgħid. Dik qiegħda ġo l-garax ta' missieri, ta' ma Ġifieri jekk tiġi bżonna ta' fejn tista' Xi darba nuża l-kelb naħseb. Jew kien appoġġija fuq il-bejt għal meta tkeċċik il-mara. Ħammar għal wanfa żejra ta' riklami kif niġu lura jkompli prime time flimkien ma' The Travelers. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida, speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca, ippakkjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra, pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fih stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja, essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Whether fried, baked or grilled, Fiordivita bacon will turn simple recipes into unforgettable, mouth-watering experiences. If it's bacon, it's Fiordivita. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Freedom! So fresh, so new. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. Freedom! Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopomima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopomima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski Ommima. Soup so good, everybody wants some. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time, ġimgħa speċjali ħafna fil-fatt qiegħed ma' The Travelers, tkellimni iktar kmieni fuq l-ewwel ġurnata tagħhom bħala band, fuq kif waslu għad-deċiżjoni li tuna mużika pop bil-Malti biss. Nixtieq nitkellem nara fuq l-ewwel ġurnata tagħkom Malta. Bħala żgħażagħ għax intom ovvjament tawċin kif semmejna fl-introduzzjoni. Ovvjament l-ewwel ġurnata tagħkom intom iż-żgħażagħ ħawċin meta taqbdu tistudja u kollha tiġu lejn Malta biex tkomplu l-istudju tagħkom. Silvano, possibbli tot kemm il-darba rkibt il-vapur biex tiġi Malta? M'hemmx impossibilità. Però l-isem tagħkom ġie ispirat mill-fatt li nkollu tivvjaġġaw, le? Ekku. Hemmhekk wasal. Ekku. Le, għax qedna x'għan semmu għall-band ġifieri aħna, għamilna lista, kulħadd pereżempju jrid joħroġ b'xi 10 ismijiet sal-aħħar tal-ġimgħa. U nfajnihom pereżempju fuq il-grupp Min tagħna jaf fuq x'effert Facebook. kien? U kien hemm affarijiet laqas biss. Ma timmaġinhomx. Le, kien hemm affarijiet all-right, u inqas all-right, u kien hemm affarijiet bsata, ġifieri laqas biss. Laqas biss jistgħu jinstema'. Ma nistgħux nisemmu hawnhekk għal raġunijiet tal-ispettaturi tagħna. Chris, int Malta jew għawdex tgħix? Jiena għandi residenza Malta, però l-ewwel ċans għawdex issibni. Però kemm kellek żmien meta ġejt tgħix Malta? Ara, fi żmien li kont nistudja kelli diġà flet nikru flet Malta, ġifieri għamilt inni mindu bdejt l-università bażikament, ġifieri. Tgħidx kemm ilek. Għax dik ixab kemm għandek żmien. Joseph, int laqas kellek 18 meta ġejt Malta, le? 17 Nżilt Malta, x'aħna ngħidu Eżatt, u aħna ngħiduha kontra. Lil-mama kont qed tilha fl-ewwel ġimgħa tiċċempillix iktar ma.
Ijax, ifhem, mhux xi ħaġa li proud bija, imma biex taqta' inti tifel ta' 17 sena telaq mid-dar u ħajibda jgħix waħdu, fimt? Ma' sħabu. Qed tifhimni, so li toqgħod iċċempel fil-bidu l-aktar isek qatt ma taqtaw kont nimmissjaħħom u għadni sissa. Kif qal Chris, kif jiġini ċ-ċans, bum mal-ewwel għal-għawda xu. Clayton, sħabek li kont tgħix magħhom meta kont student, qalu li qabel nofs il-lejl qatt ma kontu torqdu l-ewwel ġranet. Dejjem nkun nilagħbu konna Switch, Nintendo Switch u hekk. Konna nqattaw għasa xi satejn ta' filgħodu. Min jaf għal-lectures kif kont mela? Meta nqum. Andrew, meta tkunu għaddejn bir-rehearsals, meta titkellmu bejnietkom, taqilbu għadjalettaw, ċi mill-ewwel? Blaw xi nitkellmu, ma rridu l-komunikazzjoni bejnietna anke meta nkun qed nittajpjaw xi kultant. Ma anke meta nkun qed nittajpjaw u nikkomunikaw online, anke blaw xi kultant nittajpjaw. U minnkom kollha minnkom is-sitta min għandu l-iktar dialett għaw ċi magħluq. Jew kollha tal-istess kalibru. Michael minna dur. Ġifieri dak xi kultant jgħawweġ xi waħda iktar, imma naħseb kulħadd. U għawdex jerġa' mid-dialetti ta' Mela għawdex reġa' maqsum bid-dialetti differenti. Per eżempju tan-nadur għandhom id-dialetti tagħhom, tal-Asri għandhom dialetti partikolari. Flexi Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqlaq aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexi Fortify, għand l-ispiżerissi prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. The Travelers il-ħin tagħna llum sfortunatament spiċċana. Ħanerġgħu niltaqgħu għada, ħankomplu nitkellmu fuq esperjenzi differenti u għada vera li jerbaħtu ħafna awards tul il-karriera tagħkom, però hawnhekk għandna il-Prime Time Awards għalikom. Titli li mhux ħadkunu forsi kburin ħafna li ħatoħduhom magħkom, però bil-fors tridu toħduhom. Dan kollu għal għada. Grazzi tal-li kontu miegħi, għandi ftit rigali żgħar biex ngħidilkom grazzi tal-li ġejtu hawnhekk. Fil-fatt grazzi għal Fior de Vita Bacon għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' varjetajiet differenti ta' Fior de Vita biex tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tagħkom toħroġ dik it-toma perfetta. Kif ukoll grazzi għal Berocca għalikom għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffrontaw il-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku, kif ukoll grazzi għal Yogiti għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali biex talqu l-ġurnata m'hemm xejn nisbaħ f'dan iż-żmien tas-sena milli naqra Yogiti. Is-serata tajba u grazzi tal-li kontu miegħi. Lilkom it-telespettaturi ngħidulkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ. Ħaniltaqgħu għada però qabel inħallikom infakkarkom li bħalissa fl-imkien ma' Purina ProPlan għandna kompetizzjoni għaddejja li hija mirata għal daw kollha li għandhom kelb u qattus id-dar. Tridu tibatunna ritratt tal-kelb jew tal-qattus tagħkom bit-tema il-karnival. Użaw il-kreattività tagħkom mingħajr ma ddejqu l-kelb u l-qattus tagħkom u ovvjament dak il-ritratt li tibatunna grazzi għal Purina ProPlan jista' joħroġkom rebbieħa. Propjament mhux intom ħaterbħu ma ħerbaħ il-pett tagħkom għax ħaterbħu pet food grazzi għal Purina ProPlan. Grazzi, is-serata tajba, saħħa u niltaqgħu għada. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.